Il-programm Parents as Partners ħalla impatt pożittiv u ddisinjat biex jgħin koppji bit-tfal żgħar isaħħu r-relazzjoni tagħhom bħala ġenituri, jaraf li l-kwalità tar-relazzjoni tal-koppja għandha impatt dirett fuq l-iżvilupp tat-tfal. Għaldaqstant kull koppja bit-tfal taħt 3 snin tista' tapplika l dan il-programm b'xejn ta' 16-il ġimgħa li jitħaddem minn professjonisti fil-qasam. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu l-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ħabbar li l-programm issa jinfetaħ għal koppji kollha wara li rriżulta suċċess bħala proġett pilota fis-sentejn li għaddew. Huwa investiment importanti għax l-aqwa investiment li tista' tagħmel huwa dejjem fin-nies. Hawnhekk qed nitkellmu fuq in-nukleu tal-familja, qed nitkellmu fuq l-ambjent l-iktar li jibqa' jaffettwa dak li jkun għal ħajtu kollha. Huwa importanti nibqgħu ninvestu anke fi programmi bħal dan li issa telaq fuq bażi nazzjonali fejn ngħinu dawk il-koppji li t-tfal tagħhom jitilqu allura b'dak is-saħħa u b'dak il-vantaġġ għall-kumplament ta' ħajjithom. Dan il-programm jgħin biex isaħħaħ il-komunikazzjoni u jisimgħu lil xulxin b'mod aktar effettiv u fuq kollox jippromovu ambjent ta' stabilità mħabba u serħan il-moħħ għat-tfal tagħhom. It-tfal huma l-qalba ta' dan kollu għax meta l-ġenituri jsibu l-appoġġ it-tfal jirnexxu. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards ta' Ħarsien Soċjali l-SCSA Ruċi Berras qalet li se jingħata servizz b'xejn ta' babysitting għal meta l-ġenituri jattendu dawn is-sessjonijiet. Però li nista' ngħidlek li l-koppji għalkemm għall-ewwel ikunu xi ftit ċettiċi jibdew jgħidulna jistgħux ikomplu u ma nifqux il għaliex l-esperjenza hija waħda sabiħa ħafna li inti taqsam li għandek it-tfal ma' koppji oħra u anke meta inti qed tiġi fil-programm u tiġi qisek malma kif taqsam l-esperjenza u anke kif tirriżolvi ċertu konflitti hija waħda li l-koppji toġobhom ħafna. Kull min interessat jista' jibgħat messaġġ fuq il-profil Positive Parenting ta' Facebook. Is-sessjonijiet ta' taħriġ isiru darba fil-ġimgħa sagħtejn online flimkien ma' oħrajn li jsiru fiżiċi. Sa dan it-tant f'Jannar li għadda l-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal ta' taħriġ lil numru ta' terapisti li sar mill-Fakultà tad-Dipartiment tal-Istudji tat-Tfal u l-Familja fih dan l-Università ta' Malta.